Il-Partit Nazzjonalista aħna se nkomplu bil-ħidma tagħna biex ikollna settur imħares u protettu iva. Se nkomplu għax hekk huwa dmir tagħna inżommukom kontabbli u responsabbli biex tagħmlu iżjed għaliex fejn tonqsu intom lejn ir-responsabilità tal-poplu ifisser li tikber ir-responsabilità fuqna anki mill-oppożizzjoni biex aħna nimbottawkom tagħmlu iżjed. Għaliex, Sur President, għaliex fejn il-ħajja umana hemm bżonn li nifhmu li ma għandu u ma jista' joqgħod xejn. Hekk biss, Sur President, tista' int ikollok is-serħan tal-moħħ. Ekst qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt id-diskors tiegħu fil-Parlament dwar l-abbozz tal-liġi dwar is-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Waqt id-diskors tiegħu Bernard Grech fakkar kif kien il-Partit Nazzjonalista li xpruna flimkien mal-poplu Malti u Awċi sabiex saret l-inkjesta pubblika brabta mal-mewt ta' Gian Paul Sofia. Dan apparti li saħaq li l-pajjiż huwa qaċċan għal bidla sħiħa fil-kultura tas-saħħa u s-sigurtà fil-post tax-xogħol. Dan għaliex għal darb'oħra reġgħet spikkat in-nuqqas ta' konsultazzjoni. Il-union tal-professjonisti tal-ħaddiema illi huma malmin imħarġin esperti fuq is-sigurtà u l-ħarsien tal-ħaddiema fuq il-post tax-xogħol. Taf x'qalu llum daw, Sur President fis-stqarrija? Qalu hekk. Qalu min-naħa l-oħra il-union turi d-diżappunt tagħha illi ma ġietx ikkonsultata biżżejjed u tħoss li setet tagħti aktar idejat biex din il-liġi tkun tħalli l-effett u r-riżultati mistennija. Bella jekk illum sena u nofs sentej tard wasaltu biex ressaqtu liġi għax imbuttajnikom, għax ġalnikom. U xorta waħda llum lanqas ikkonsultajtu ma' min huma esperti fil-qasam tas-sigurtà u s-saħħa fuq il-post tax-xogħol. Hawnhekk huwa semma numru ta' punti li ma ġewx inklużi f'dan l-abbozz ta' liġi, dan hekk kif fost l-oħrajn falla milli indirizza dwar dak li ġie rakkomandat fl-inkjesta dwar l-OHSA fost numru ta' affarijiet oħra. Niġu hawnhekk u naraw illi fil-fatt ma wettqux le ir-rakkomandazzjonijiet kollha li tqaltilna l-inkjesta pubblika. U jiena nsaqsi lil min avviċina dan il-kumitat? Kemm entitajiet affiċinawtu biex lanqas avviċinajtu kemm suppost lill-esperti fil-qasam? X'konsultazzjoni pubblika saret? Għaliex tibqgħu tostinaw ruhkom din l-arja ta' arroganza illi ħadd ma jista' jagħtikom suġġeriment. Bernard Grech qal li wkoll bil-ħolqien tal-HSRO inħoloq saff ieħor li se joħloq konfużjoni bejn ix-xogħol mistenni minn din l-entità u dak li l-liġi attwalment qis li għandu jkun ix-xogħol tal-HSRO. Ma jafx lanqas u kritikawh fuqha din diversi inklużi aħna il-kriterji ta' rwol ġdid illi qed joħloq tal-HSRO u ma jafx għadu meta ser jistabbilixxihom. Forsi l-Ministru llum jilluminana fl-intervent tiegħu. Però fil-liġi żgur ma qalilniex kif għaliex. Għaliex dan huwa abbozz qafas, abbozz nieqes, abbozz mhux komplut illi għamiltu biex tkunu għamiltu xi ħaġa. Intant Bernard Grech qal l-appell tal-Partit Nazzjonalista jibqa' dejjem favur il-kontabilta fejn wieħed jerfa' l-pis ta' emilu u li ma jibqax ikonna tradimenti lejn is-sewwa u lejn ir-rieda tal-poplu.